Il-lokalità tal-Gargur inħakmet minn kaos assolut kif ingħalqet it-triq prinċipali li minna wieħed jidħol għal Gargur sabiex isiru xi xogħlijiet. Pass li skont ir-residenti ittieħed mingħajr konsultazzjoni adegwata magħhom. Triq San Ġwan li hija t-triq prinċipali tal-Gargur qed tinqala sabiex isiru tiswijiet. U minkejja li r-residenti li tkellmu ma' Net News spjegaw li huwa tajjeb li jsir ix-xogħol huwa impossibbli li minħabba nuqqas ta' ippjanar wieħed jieħu ma' 3 kwarti biex joħroġ minn din il-lokalità. Fil-fatt ir-residenti li tkellmu ma' Net News spjegaw li fejn qabel kienu jieħdu ftit minuti sabiex joħorġu mill-lokalità u jmorru jibdew il-ġurnata tagħhom, illum qed jieħdu bejn 30 u 45 minuta sabiex joħorġu mill-Gargur. Dan meta tikkunsidra li t-triq prinċipali tal-Gargur, ċoe triq San Ġwan, issa ġiet one way meta qabel ix-xogħlijiet kienu two way. Ir-residenti qed jilmentaw illi ma saret l-ebda konsultazzjoni magħhom u anqas ġew avżati bl-aħjar rotta li għandhom jieħdu sabiex it-traffiku ikun wieħed mexxej fil-ħinijiet ta' filgħodu. Huma spjegaw ukoll li hemm numru ta' toroq li saru one way u għaldaqstant inħoloq aktar kaos sabiex wieħed joħroġ minn din il-lokalità u li jistennew li s-sindku l-ġdida Franċeska Attard tieħu azzjoni immedjata.